Ħamrun waslet il-ġimgħa ta' San Gaetano u filwaqt li l-banet ta' dan il-lokal ta' kull sena jħejju bil-kbir, din id-darba l-banda San Gaetano għandha s-sodisfazzjon ta' 14 il-Mart ġdid f'studju doppja li ħarġet tal-partitarji u daw kollha li jħobbu l-mużika. News, is-Sur Mas, direttur tal-Għaqda Jonathan Borch, spjega kif il-maġġoranza tal-kompożituri huma membri tal-istess għaqda. Huma sinonimi magħna biex ngħidlek ħafna minnhom huma tal-post ta' web bħal l-assistenti Joseph Belli, Adrian Xiberras, eċetera, eċetera. Daw ta' kull meta niġu bżonn nagħmlu CD jew librett ta' marċi ġodda dawn ikun jikbu marċ għal din l-okkażjoni. Plus ukoll apparti daw il-marċi, jkollna dak il-marċi antiki ngħidulhom hekk li aħna għandna fl-arkivju tagħna ta' kompożituri rinomati mal-marċi li nkomplu jikkumplementaw dan is-set ħalli jkollna set komplut kemm marċi ġodda kif ukoll antik. Apparti dan il-banda San Gaetano ħarġet ukoll CD b'qudiesa komposta minn Ray Xiberras, qudiesa li ndaqqet ftit tal-imilu f'ċelebrazzjoni li ssir ta' kull sena fil-bitħa tal-Gazin li kienet ikkonċelebrata mill-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona. Intant il-ħidma l-festa mill-Aqwa tkun ilha għaddejja sena sħiħa kif spjega Joe Cini, rappreżentant tal-banda. Minn snin differenti aħna nalternaw ma' Gazin liħor. Dis-sena eżempju ndoqqu 2 l-4 u l-ġimgħa. Mbagħad is-sena d-dieħla ndoqqu l-3 u l-ħamis. Ikonna wieħed żejjed. Ikonna marċ żejjed, ovvjament ikonna iktar xogħol. Aħna li nkunu nippreparaw ħafna għalih. U jkonna ġifieri rridu nippreparaw l-uniformijiet, l-libretti. U mbagħad il-marċ aħna msemmina għalih il-Ħamrun ġifieri nkunu rridu noħorġu ta' nies. U din is-sena hemm xi sorpriża? Dik tkun jippreparawha l-Kummissjoni Żgħażagħ. Ġifieri aħna nafu li hemm xi ħaġa u nistennew li jkun hemm xi ħaġa, però sinċerament ma nafux x'inhi. Jiena stess ma nafx x'inhi.